Minħabba komplikazzjonijiet li żviluppaw waqt it-tqejjed tal-konkos f'San Ġiljan, l-erba' filgħodu it-triq baqgħet miftuħa b'karreġġata waħda biss, b'riżultat li nħoloq bottleneck li kkawża traffiku kbir. Fil-fatt ix-xogħlijiet ta' manutenzjoni f'San Ġiljan kellhom jieqfu fil-5:09 ta' filgħodu. Iżda minħabba li msemmija komplikazzjonijiet, it-triq baqgħet b'karreġġata waħda wara l-ħin li suppost kellhom jinfetħu żewġ karreġġati. Iż-żewġ karreġġati infetħu għal ħabta ta' 8:09. Dwar dan kiteb il-Ministru responsabbli mit-Trasport Bonnet li qal li l-kuntrattur se jerfa' responsabbilta għal dak li ġara minkejja li jifhem ukoll li xi kultant ix-xogħol joħloq ċertu komplikazzjonijiet. Dwar traffiku li nġema fin-naħa t'isfel tal-pajjiż, il-Ministru fakkar kif l-erba' intemm il-perjodu ta' sawm tal-Musulmani tar-Ramadan u għalhekk kien hemm influss kbir ta' nies li nġabru fiż-żona tal-Moskeja ta' Raħal Ġdid. Il-Ministru rimarka li kien hemm numru notevoli ta' uffiċjali tat trasport Malta li jenu fil-kontroll tat traffiku. Kien hemm bżonn ukoll l-intervent tal-Pulizija u għalhekk is-sitwazzjoni damet ftit biex ġiet lura n-normal. Il-Ministru Bonnet temm jirrimarka li sfortunatament inċidenti bħal dawn jiġru, iżda isir minn kollox biex ikunu aktar rari u biex is-sitwazzjoni tat-traffiku fil-pajjiż dejjem titjieb.